Malta hemm ċans li jkollha qaddis ieħor. Dan hekk kif nhar il-ħadd li ġej l-Arċisqof Charles J. Cicluna se jintroduċi l-kawża għall-beatifikazzjoni ta' Brother Louis Camilleri fejn digriet jiddikjarah serv ta' Alla. Iċ-ċerimonja se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fil-11 ta' filgħodu. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Brothers tad-Della Sal ingħatat informazzjoni dwar il-ħajja ta' Brother Louis li miet fl-2011 fl-età ta' 87 sena. Huwa ddedika ħajtu għall-edukazzjoni Kattolika bħala brother tad-Della Sal. Brother Louis twieled familja umli ta' ħaddiema fiż-Żurrieq u kien it-tieni minn 11 il-tifel u tifla. Ta' età żgħira sofra persekuzzjoni fi Franza waqt li attenda n-novizzjat tiegħu waqt it-tieni gwerra dinjija. Meta ġie lura Malta fi snin bikrija ta' wara l-gwerra, Brother Louis iddedika ħajtu jgħallem l-apprentisti tat-Tarsna li kienu jattendu l-Kulleġġ Della Sal fil-Kottonera u minn hemm daħal fit-tmexxija fuq medda ta' snin twal fil-Kulleġġ Della Sal. Brother Louis huwa magħruf minn ġenerazzjonijiet ta' għalliema, ġenituri u studenti li ġew f'kuntatt miegħu u kien ta' influenza fuqhom kemm mill-lat akademiku kif ukoll fuq livell spiritwali. Il-postulatur ġenerali tal-Kongregazzjoni tal-Iskejjel Insara qiegħed imexxi l-kawża għall-beatifikazzjoni ta' Brother Louis. Dan huwa l-ewwel pass li jsir fuq livell djoċeżan. Hekk kif dan il-pass fid-Djoċesi ta' Malta eventwalment jitlesta, ikun imiss il-kawża tissokta fil-Kongregazzjoni għall-Kawża tal-Qaddisin f'Ruma. Brother Xavier Gatt spjegana eżattament x'ikun imiss wara dan il-proċess. L-ewwel isir venerabbli, isiru l-istudji kollha iktar bir-reqqa minn Malta u jibgħatu lura lejna xi diffikultajiet li jkollhom rridu nagħtuhom risposta valida għalihom. Meta mbagħad jiġi l-ewwel miraklu minn venerabbli jsir beatu. U hemmhekk ukoll jerġa' proċess jitwal u jieħu snin. Dan mhux ħaġa ta' ftit snin. U mbagħad meta bħala beatu jagħmel miraklu ieħor u mbagħad jiġi biex jiġi ddakjarat qaddis. Għal dawn l-aħħar 3 snin, tim ta' membri dedikati ħbieb tal-Brothers iltaqgħu regolarment sabiex jiġbru xhieda importanti biex il-kawża tiegħu tkun tista' timxi l qudiem fis-snin li ġejjin.